Sa ftit ta' snin ilu, Clint kien imur l-isptar għall-kura u kien joħroġ minn hemm bit-tama li jfiq mill-lukemja u jerbaħ saħħtu lura mill-ġdid. Ġimagħtejn ilu, Clint daħal l-isptar flimkien mal-mara tiegħu Mary Rose u minn hemm ħarġu bl-ewwel wil tagħhom, Emma. Laki naf li illum il-ġurnata u għana jisbaħ ħaġa fid-dinja. Dan għajdlu miraklu kbir. Net News iltaqa' ma' Clint Bella Wedge ta' 27 sena. Lura fl-2006 ingħata l-aħbar li kellu l-marda tal-lukemja. Dak iż-żmien Clint kien fil-5 sena tal-iskola sekondarja u kienet jipprepara l-eżamijiet tal-O Levels. Madankollu, wara ħafna laqat ma' tobba u professuri, ir-riżulta li l-uġigħ kollu li kellu f'daru kien konsegwenza tal-marda tal-lukemja. February 2006 konna din sinema mal-familja tiegħi u qabad niġi ħdbir f'Sidri darba li ma flaħtux u morna niġu il-poliklinik tal-Gżira. U għallunna persi chest pain għallunna ma nistgħux li nieħduha taħt idejna ħedmu l-emerġenza isptar. U jumej wara niskopri li kienu sabuli tip ta' lukemja partikolari ħafna. Kienet chronic leukemia bekk dom daqshekk kienet li tieħu żmien tagħha, mhux li tiġi f'daqqa fuqek. U minn hemmhekk ovvjament id-dinja tinqeleb mhux għalik biss u anke l-familja tiegħek. Fortunatament Clint mill-ewwel sab donazzjoni għal bone marrow minn għand ħuh stess. Iżda minn hemm Clint flimkien mal-familja tiegħu bdew maratona ta' trattamenti kemm f'Malta u anke fl-Ingilterra. Biex jagħmlu dan kollu, Clint u l-familja tiegħu sabu l-għajnuna ta' Puttinu. Dak iż-żmien ma kellhomx il-prezzijiet Puttinu, jiġifieri kellhom l-ewwel blokka li bnew. Imma xorta kienu jikrunna fred, dawn ġifieri naħa tagħhom kienu jgħidulna l-ġenituri tiegħi kienu jgħidulhom intom ħodu ħsieb it-tifel, nagħtu każ ġast il-focus għat-tifel li żommu kuntent kemm tistgħu u l-pieħa li kollu f'idejna. Clint jirrakkonta li wara li wasal lura Malta u għamel sentejn sakemm irkupra lura. Ftit wara beda kors ta' xahar u sbuħija fl-Emkast u hemm iltaqa' mal-mara tiegħu. Mary Rose tirrakkonta li għalkemm kienet taf bl-istorja ta' Clint din ma beżżatix milli torbot qalba miegħu. Okej, taħseb fuqha mhux le, ġifieri għax inkun falsa jekk ngħidlek li ma ħsibt xejn fuqha, però mhux li baqgħet il-ħin kollu għaddejja f'moħħi l-ħaġa. Just naf biha, okej, that's it, move on. Fil-fatt, Mary Rose u Clint issa ilhom 3 snin miż-żewġin. Dana kollu il-wasla ta' Emma ma kienx waħda faċli lanqas. Minħabba li Clint irċieva ħafna trattament, dan seta' naqqas iċ-ċans milli l-koppja jkollhom tarbija. Madankollu Puttinu reġa' offra l-għajnuna tiegħu kollha sabiex Clint u Mary Rose ikunu jistgħu jitilgħu l-Ingilterra sabiex jagħmlu l-IVF. Jiena qatt ma emmint li jista' jkun it-tfal ħankun onest għax inti ma kad tiġi biex uħu l-kimo jgħidulek li għandek ċans li jista' ma jkollokx tfal. Allura l-Ingilterra jieħduk fi isptar partikolari biex jekk il-qoddim titfal jkollok tagħmlhom via IVF. Jiġifieri aħna mhux just inqabdet pregnant, kien hemm proċess ta' sentejn sħaħ. Il-koppja qalet li Puttinu mhux biss ta' ċans ta' ħajja lil Clint iżda taħu wkoll ħajja oħra lil Emma huma appellaw lill-pubbliku sabiex nhar il-ġimgħa iċemplu jgħinu lil Puttinu sabiex Puttinu jkun jista' jgħin lil nies oħra. Qasem kliem naħseb biex tirringrazzjahom dan nies għax litteralment iżda kemm anġel u kemm reni għandek ġiex anġli li qed jagħmlu l-mirakli huma stess għalija u l-fatt li jirnexxilhom in-nies jagħtu dawn l-ammonti biex ikunu jistgħu jagħmlu l-lodging għall-pazjenti huwa inkredibbli. Kulħadd il-kull min saqsi jaf xi persuna li għaddiet minn xi ħaġa, jaf xi persuna li għandha bżonn, allura inti ħuda bħalli qed tgħin lil dik il-persuna inti taf, jiġifieri inti jekk tagħti il-Puttinu qed tgħin xi ħadd li taf.